of love. Għal daw kollha li intom qed tissegwuna bħalissa qed nitkellmu fuq il-qawmin spiritwali, ir-revival. U nħeġġiġkom biex jekk ma smajtux il-messaġġi l-oħrajn ta' qabel tmorru tisimgħuhom. U jekk jista' jkun morru isimgħuhom u xxerjaw il-links ta' fuq YouTube. Di diġà qed ta' qabel ħanerġa' ngħidha, Facebook wara xahar ineħħihom il-links li inti tkun ixxerjajt li ġew live stream fuq Facebook. Qed tifhmu? Jiġifieri meta aħna nagħmlu live stream fuq Facebook ukoll u fuq YouTube. Facebook wara xahar ineħħihom. Allura jekk xi ħadd ikun irid jara msikken jitilfuha, ma YouTube tista' żomm hemmhekk teb hemmhekk. Għalhekk jiġifieri dejjem ixxerjaw jekk tista' jkun il-links tal-YouTube fuq il-Facebook stess. Ħaġa oħra nixtieq ngħidilkom eżis sewwa. Xi ħaġa sempliċi imma tagħmel differenza kbira. Aħna ngħixu f'dinja tal-algorithms. Ġieli smajtuha algorithms? Ġieli smajtuha l-algorithms? Mhux mużika, mhux fuq il-mużika. Algoritm ġifieri li inti iktar ma tixxerja video, iktar ħajitla ħajsir popolari dan il-video. U xud minnkom għadkom forsi jew tistħu jew għadkom ma tafux kif ixxerjaw il-Vanġelu. Jekk intom tixxerjaw daw il-videos, apparti li intom ittellaw l-algorithms tal-YouTube channel tagħna, qed tixxerjaw il-Vanġelu ma' ħafna nies li intom forsi minnhom x'ħad jkollkom opportunità tkellmuhom. Allura ixxerjawhom eżis aħwa. Ħalli bekk ukoll tkun qed tużaw qed tagħmlu ministeru, dak huwa ministeru ieħor. Għalhekk ixxerjawhom. Għaliex hemm ħafna messaġġi, infatti ħafna nies jesqu lejlmu lej permezz ta' YouTube u permezz ta' televiżjoni bħalma tafu. Okay? Ejja nitolbu, kulħadd jitlob miegħi issa stess. Kulħadd jgħid minn qalbek, Missi Qaddis, kellimni llum mill-kelma qaddisa tiegħek. Lest nirċievi l-kelma tiegħek mulej u nemmen li qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Spiritu Santu, għatini revelazzjoni. Invadili qalbi, iftaħ li moħħi u għatini għarfin biex naraf u nara dak li sissa għadni ma dixxernejx. Spiritu Santu li għallim tiegħi, grazzi li tidlik li widnejja u qalbi biex nirċievi l-kelma qaddisa u eterna f'isem Ġesu Kristu. Amen. Illum ħammorru fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2, però ħammorru fl-iskrittura tar-River of Love. Morru fiktib tal-Levitiku l-ewwel. Din ikklejm jgħidha għar-River of Love din iskrittura. Amen. Tafu għalli ma skrittura tnejn? Levitiku kapitlu 6, vers 13 fuq il-Bibja bl-Ingliż u vers 12 fuq il-Bibja bil-Malti. Ok, vers u s-sawwattilkom jiena. Fej bl-Ingliż tajt x'inhi? 6-6 bil-Malti, alright, skużawni. Alright, min għandu l-Bibja tal-Cover iswed l-istess bħal-Ingliż, mela. 6-6 tajtek kara. In-nar fuq l-artal għandu jibqa' jħeġġeġ għal dejjem u m'għandu qatt jintefa' ma jintefa' qatt. Illum il-ġurnata l-artal huwa qalbek u hija int l-artal. You are actually a walking altar. U Alla jrid, tkellimna fuq aktar fil-passat, imissa ħankomplu nimxu, Alla li u li jek sejjaħilna biex aħna nkunu fjamma tan-nar tal-Ispiritu Santu li ma tiqafx tħeġġeġ, taħraq. U ħafna Kristjani llum il-ġurnata li tilfu l-fjamma tan-nar tal-Ispiritu Santu idin fit-toroq. Qabel il-lejla xi wħud minnhom idin it-tombla. Xi oħrajn idin id-disco. Xi oħra idin ma' xi bar. Jew xi wħud minnhom idin komdi fid-dar. In-nar spiċċa telaq. Tħallix in-nar talla jintfilek. Tkellimna kif inti x'għandek tagħmel biex inti tibqa' mħeġġeġ. Mhux ħanerġa' nirrepeti l lejla ħalli nkomplu.
imma morara l-messaġġi l-oħrajn. Please, żomm l-artal ta' qalbek jaqbad u jħeġġeġ bin-nar. Hija waħda mill-armi kontra l-għadu. L-għadu ma jistax imiss in-nar. L-għadu jibża min-nar tal-la u jittormentaħ in-nar tal-la. Għalhekk ħafna drabi meta nismgħu nies jew naraw nies jinħelsu mix-xjaten jibdew jiġu tormentati. Għalhekk iwersqu, ma jwersqux għax huma nisa, iwersqu għax huma tormentati. Amen. Vera, bħalma naraw fil-Iskrittura. Id-demoni kienu jwersqu jgħidu għaliex anka bħal meta ġieli tkellmu d-demoni ma' Ġesu għaliex qed tittormentana. Immaġina inti kif qed tintormentak? Qed nagħmellek xejn. Il-preżenza tiegħek qed tintormentani. Għaliex inti nar. U l-Iskrittura tgħidlek fi Ktieb tal-Lut kapitlu 1 inti u jiena msejħin biex inkunu ministri nar. Ministri nar. Imma ħankomplu għax issa ovvjament titkellimt ħafna fuq għadik, morru semgħu l-messaġġi ta' qabel. Issa morru fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2. Atti 2. Kellimna inti Spiritu Qaddis. Kull serjetà żgħażagħ għamlu għat-talba tagħkom tħallix in-nar jintefa'. Tħallix in-nar Alla jintefa' fik. Amen? Halleluja. Għal dawk li intom forsi qed tisimgħu dawn l-ewwel messaġġi l-ewwel darba, x'inhu revival? Revival huwa għawmin spiritwali. Revival tfisser xi ħadd jew dak li jkun jew xi wħud raqdu spiritwalment u għandhom bżonn jiġu mqajma. Għalhekk jissejjaħ għawmin spirituali, revive. Jekk xi ħaġa għandha bżonn revival, tfisser xi ħadd raqad. Jew miet. Jew miet. Tħallix l-għadu, iċ-ċirkostanzi tal-ħajja, esperjenzi tal-ħajja, l-għadu kull ma ara, l-għadu għandu l-istess missjoni. L-għadu d-demonju ila fuq din id-dinja eluf ta' snin. U dejjem l-istess missjoni għandu. Jisraq, joqtol u jkisser. Mela tħallix l-għadu juża ċirkostanzi ta' madwarek biex joqtollok u jitfilek id-nar. Isimawni aħwa, titkellmux bejnietkom, please, ħudu paċenzja. Isma' l-kelma tal-Alla. Bħalissa ħalli l-Ispiritu Santu jkellmek, mhux inti titkellem, bħalissa Alla tikellem lilek. Tħallix in-nar jintfilek. Eżiż aħwa, ħaneġ xi ħaġa li ħafna Kristjani ma tantx iħobbu jisimgħu għadi. Kristjan jekk jintfilu n-nar għaddis tiegħu tal-Alla jintfilu, id-xitan lilek joppressak faċilment. Imma mhux Kristjani mħeġġeġ nar ta'? Kristjani faċilment iġi oppressat mid-demonju spiriti jekk inti ma tibqax fjamma nar. Imma Kristjan mimli bin-nar kull fejn imur jittormenta id-demonji bil-preżenza tiegħu jew tagħha. Għazja kelma. Tifmuħa? U għalhekk intom ipproteġġu dak in-nar. In-nar sa ċertu punt ovvjament ukoll jipproteġġi lilek. Imma inti trid tipproteġġi dak in-nar. Amen? Alleluja. Atti tal-Apostli kapitlu 2. Dan huwa l-ewwel revival fil-Bibja. Insomma le, l-ewwel revival, mhux l-ewwel revival fil-Bibja, x'infatti fil-Bibja imposta revivals, speċjalment fit-Testament il-Qadim. Imma fit-Testament il-ġdid huwa l-ewwel revival. U aħna qed naraw, rajna l-erba' li għadda, li l-Knisja bdiet b'revival. Diġà kienu hemmnu f'Ġesu, diġà kienu fl-imkienet jitolbu. Imma meta għamlu ċertu affarijiet u mid-dera missew ċertu prinċipji spiritwali, niżlet fuqhom il-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-istorja tagħhom u tal-umanità ma baqgħetx istess. Amen? Kemm minnkom tridu revival? Kemm minnkom verament trid revival? Kemm minnkom li verament ħadd tagħmel xi ħaġa biex taraw revival? Tax nixtieq jiena ħanirkom illum qatt waħda mill-affarijiet li għaddiet li minn moħħi għaddi, minn ħsibijieti għaddi. Qed
Lil-muletlu ma nixtieqx li inti taqbes il-ġenerazzjoni tiegħi. Ma nixtieqx li Alla jaqbes il-ġenerazzjoni tiegħek. U jagħmel revival f'ġenerazzjoni li ġejja. Ma nixtieqx li dil-ġenerazzjoni Alla jaqbesha. Irrid li jiena nkun parti minn dik il-ġenerazzjoni li naraw revival, shower tal-Ispiritu Santu bħal dilluvju jaqa' fuq il-poplu tiegħu u fuq River of Love u fuq in-nazzjon kollu. Imma għadna ma tkellimniex fuq id-dettal fuq għadha hemm ħafna temi. Imma rridu nitkellmu fuq il-prezz ta' revival. Semmejt ċertu affarijiet, imma rridu nagħmlu messaġġ sempliċement ġast il-prezz għar-revival. Amen? Ovvjament, il-prezz dejjem ġie mħallas għalina minn Ġesu, dik l-ewwel qabel kollox, għax minn għajru m'hemm l-ebda revival. Sewwa, imma għajn nibdew mill-Atti tal-Apostli kapitlu 2. Illum ħanaqraw passaġġ sħiħ flimkien. Xi wħud minnkom huwa l-unika Bibbja li qatt tkunu qrajtu. Ħanaqraw passaġġ minn vers wieħed. Meta wasal jum il-Għid il-50 huma il-120 dixxiplu ma' Marija maħud Ġesu u ma' l-Apostli skont Atti 1 vers 14. Kienu l-koll fl-imkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tarriħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U darulhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll bl-Ispiritu Santu u bdew il-koll kemm huma kull wieħed minnhom bilsna oħra. Fl-Atti tal-Apostli kollha Pentekostali u kollha karizmatiċi kienu. Skont ma kien l-Ispirtu jagħtihom li jitkellem. F'Ġerusalem kien hemm xilut nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Malli instama' dan il-ħoss inġabret kotra kbira semgħu il-frott tar-revival. Il-koll mħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellem mhux huma tkellmu bl-isna tagħhom, bdew jisimgħuhom bl-isna tagħhom. Hija żewġ affarijiet differenti. Kun jisimgħuhom jitkellmu bl-ilsna tiegħu. Mibluwajn u mistaġbin bdew jgħidu dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex il-koll minn Galilea. Mela kif kull wieħed minnhom qegħdin nisimgħuhom jitkellmu bl-ilsin art welidu. Partin, Medin, Għalemin, nies mill-Mesopotamja, mill-Ludija, mill-Kappadoċja, minn Pontu, mill-Asja, mill-Friġġja, mill-Pamfilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja madwar Ċireni, nies li ġew minn Ruma, kemm Lutu, kemm proseliti, u proseliti ġifieri nies li kienu qalbu għal-Ġudaizmu, ma kienu swillu Ġudaizmu. Oħrajn minn Kreta u Arab, aħna l-koll qegħdin nisimgħuhom il-xandru bl-ilsna tagħna leġubijiet tal-Alla. U l-koll mitlufa bl-ġeb bdew jgħidu wieħed lill-ieħor. Dan x'ikun? Oħrajn bdew jiddieħku u jgħidu dawn xorbu l-inbit ġdid. Ġifieri, daw isimgħuha. Bdew jisimgħu u raw xi ħaġa li fin-nies tad-dinja ħasbu dawn mhux qegħdin sew. Dawn imġienen, dawn mtertkin, dawn brainwash, jaqgħu dawn mor River of Love. Tuħux għalik meta d-dinja tgħidlek hekk, tippretendix li d-dinja ħad tifhmek. U ħanejlek ukoll hemm bosta within bracket Kristjani ukoll mhux ħajfhmuk għax din l-esperjenza kollha jiġħduha. Għaw xi ħadd qed jifhem xi ħaġa x'qed ngħid. Amen. Infatti għaliex għax provaw jifhmu b'moħħhom mux jifmu bl-Ispiritu Santu u l-kelma, araw ġeja. Għax kull meta l-Ispiritu Santu jiġi, kull meta l-Ispiritu Santu jaqa, issa kull minnu Kristjan għandu l-Ispiritu Santu fih. Ma mux kull Kristjan għandu l-Ispiritu Santu fuqu u jesperjenza dik il-qawwa ta' l-Ispiritu Santu fuqu. Imma Pietru fl-imkien mal-11 għamu għal l-lud bil-leħenoli. Nies tal-Ludija u intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalem, kunu għafu dan u jisimgħu sewwa x'se ngħidilkom jien. Le, dawn mhumiex fis-sakra.
qegħdin kif qegħdin taħsbu intom għax għadhom id-disa ta' filgħodu. Imma dan mhux ħlief. Ara ħajkonferma dak li għamel l-Ispiritu Santu biex. Bil-kelma. Meta l-Ispiritu Santu jopera, l-Ispiritu Santu ħajaqbel mal-kelma. Amen? Imma dan mhux ħlief dak li ntqal permezz tal-Profeta Ġoel. U jiġri fl-aħħar jiem. Dal-ġimma morna għawdex u xi wħud forsi qalu li bdew jaħsbu li l-aħħar jiem huwa għad baqalu ġej, l-aħħar jiem hawn. Aħna qegħdin fl-aħħar jiem da. Intom konta tafu li qegħdin fl-aħħar jiem? Mhux għax qed naraw il-Trump u l-Putin ta' jew l-Iżrael qegħdin fl-aħħar jiem. L-aħħar jiem bdew f'din l-era tal-grazzja minn Pentekoste. Għaliex hawnhekk Pietru ħajkwota dak li kien profetizzat li kienet irid iseħħ u beda jseħħ 2000 sena ilu. Amen aħwa? Halleluja. U jiġri fl-aħħar jiem li aħna ovvjament issa qegħdin fl-aħħar tal-aħħar jiem. Jiġri fl-aħħar jiem jgħid Alla li jien insawwab mill-Ispirtu tiegħi fuq kull bniedem u jħabbru wliedkom subien u bniet, min ħabbar? Xi tfisser tħabbar? Mhux tgħid il-futur ta'. Xi tfisser tħabbar? Tippretka u xandar taħt l-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu. Smajta di? Hawnhekk fejn qegħdin, dan il-post fejn hu? Ġerusalem, Iżrael, Middle East, Vant Nofsani. Imma fejn qegħdin speċifikament fejn qegħdin? Għedtilkom nhar l-erba' minn sema. Qegħdin fil-Knisja. Fl-ewwel Knisja. Ħanejlkom aħwa. Eżis Kristjani. Jekk il-Knisja li inti tidentifika minna magħha ma tidher xejn bħal-latti tal-Apostli int qiegħed f'reliġjon. Il-Knisja tal-Latti tal-Apostli twilet bil-qawwa soprannaturali tal-Ispiritu Santu u komplit bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u meta neħħew il-qawwa tal-Ispiritu Santu saret reliġjon mejta, saret monument minflok moviment. U bosta għaw ħafna bħalhom f'kull denominazzjoni. Amen? Mela iħabbru jippritkaw subien u bniet. Iż-żgħażagħ tagħkom jaraw deriet. Għax meta tkun għadek żgħir tgħid kemm tara viżjonijiet. U mbagħad tibda tixjieħ u ma tibqa' tara xejn li f'ħolmiet. Amen, ċajta. Imma vera bajtu oħra tgħid l-Iskrittura. Ix-xjuħ tagħkom joħolmu ħolmiet. U l-kol fuq il-qaddejja tiegħi irġiel u nisa. Skont l-Iskrittura, skont il-Bibja, fil-kuntest. Skont l-ewwel Knisja, iħabbru, ixandru u jitkellmu taħt ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu, sew nisa u sew irġiel. That's called the river of love. Hallelujah. Għatu glorja lil mulej. Thank you, Jesus. Amen. Issa, mux ħanidħol fija issa, iva hemm irwoli differenti. Irwoli huma differenti. Imma bħala xandar u tħabbar u tippretka mara u raġel basta ikun hemm id-dilka tal-Ispiritu Santu. Pija, la l-mara mardu nisimgħu, u laqas ir-raġel. Minnar id-dilka tal-Ispiritu Santu, hemm mhux għax raġel ma right. Hello? Id-dilka tal-Ispiritu Santu li tagħmlek soprannaturali mhux is-sut. Għalkemm jien nħobb is-suits. Sewwa ġifieri imma nħobb ukoll it-track suits. Amen. Ġifieri mhux kwistjoni ta' ġenru, imma kwistjoni ta' jekkux midluk u mażul jew mażula u li tal-mulejja fuq ħajtek. U jekk il-kun il-lit li tal-mulejja fuq ħajtek tibżax. Sew Alla jarafa. Sew id-demonju jarafa u sew il-bniedem li huwa Alla jarafa. Amen. Hallelujah. I just destroyed some religious altars right now. Made by man. Amen.
Fire! Amen. Grazzi Ġesu. All right, mela. Ħankomplu, vers 14. U jiena mela ġubiet fil-ori ta' smewiet, sinjali jisfel fl-art, demmu nar tħaħen gbar, ix-xemx timbidel fid-dlam, u l-qamar f'dem. Daw tiġa rajnijom aħwa daw. Taf li rajnijom fil-ġenerazzjoni tagħna l-blood moons. Msammeni, ma xemħel ma daw. U qabel ma jasal jum il-mulej jum kbiru glorjus, u jiġri li kull min isejjaħ isem il-mulej kun salv. Poplu ta' Izrael, poplu ta' Malta Għawdex. Isimaw dan li għad nejdilkom, Ġesu ta' Nazaret kien bnidem li Alla ta'kom prova tiegħu. Permess tal-mirakli. Mux permess tal-omeliji. Il-prit kan bżonna, imma mux waħda. Permess tal-mirakli. Permess tal-sopranatural. U leġu bitu s-sinjali li jagħmel fostkom. Kif intom stess tafu, u lil dan Ġesu Alla talaqulkom fidejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel. U intom neqqejtuh billi sallabtuh permess ta' nies ħżiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħall irbit tal-mewt għaliex ma setax ikun lil-mewt iżommu taħt is-seta tagħha. Għax David jgħid fuqu, zammejt l-mulej dejjem qoddimi għaxufu il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarnek. Għalhekk ferħet qalbi u mtliet bil-għen għal-sieni u ġism il-kol jistriħ fit-tama għax int ma titlaqx fl-imwiet l-ruħi. U ma tħallix il-qaddis tiegħek jara t-taħsir. Int arraftni triq tal-ħajja, timlili bil-ferħ meta nkun qudiemek, l-aħwa ħalluni ngħidilkom kif inħossa. Fuq il-patriarka David. U miet u kien mitfun. U l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum istess. Issa u kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu jqiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmin tal-Messija u qal la kien mitluq fil-mimwiet u lanqas ġismu marat taħsir lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet. U ta' dan aħna l-kol xhieda. Ħanejlek, il-fat li għankat naqraħħa di ma'kom, ħanejlek, il-qawwa tal-let unħasavuj. L-infat li għad naqra dal-klin. Għalek, issa li Alla liħ bil-lemin tiegħu, leminija tiegħu, u arċiva minant il-missiri u l-Spiritu Santu li kien imwijat u sawbu fuqna. Kif qiegħed taraw u tisimgħu David ma talax fisma wisda u nnifsu jgħid. Il-mulej qal il-mulej, il-sidi. Oqgħod fuq il-lemin tiegħi. Sa ma nkun qed l-dawwa tiegħek taħt riġlejk, mela ħankun jaf iżgur il-poplu kollu ta' Izrael u ta' Malta u Għawdex li dan Ġesu li aħna sallabna. Alla għamlu l-mulej u l-Messija. U xuħut għataw għat minn tisalbu, u jaqpow salbuħ. Sfortunatament. Imma ma tkunx m'intix ħad ispeċa tajja b'hekk da pażeri. Vers 37, dan il-kliem li semaw laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru l-oħrajn, il-apostlu l-oħra l-aħwa x'għandna nagħmlu aħna biex insalvaw. U Pietru weġibhom indmu. Xi tfisser tindem, mhux dispeċik ta' tindem, fisser biddel ħajtek, dawwar ħajtek, biddel femtek. U itammet kull wieħed minnkom f'isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' tlubietkom u intom tirċivu d-don tal-Ispiritu Santu. Għax il-weda għada għalikom u għallulitkom u għal daw kolla li huma fil-bot, daw kolla li l-moli għalla tana sejħilom. U bħafna ħlimi uħortom xieda u wissjom billi għallom salvaw li konfuskom minn dan il-nisa l-ħazin. Għalek dawk li laqaw klimu, itamdu u dakinari naqdu mad disċipli madwar 3000 ruħ. U kienu jżommu sħiħ fit-talim tal-apostli, dak li aħna nejdulu t-tesment ġdid aħna l-lum. U fil-għaqda ta' bejnietom, fil-qsim tal-ħobs u fil-talb, dak li jgħidulu t-qarbin. Aħna namlu. Waqab mbat il-biza fuq kulħadd għax ħafna kienu l-mirakli u s-sinjali li kienu jisiru permezz tal-apostli. Daw kollha li kienu jemnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejnietom. Ibbijaw ġidhom u kull ma kellhom u jqasmu dħul bejn kulħadd skont il-ħtiġa ta' kull wieħed. Ħanejdlek, meta jkun hemm verament revival, jew inti tesperjenza revival, l-ewwel mill-affarijiet li l-mulej jeqridlek huwa l-qamel. Għax jagħmlek ġenerus. Għal dawk li intom jiena
jiena nemmel il-poplu ta' River of Love huwa poplu ġenerus. Imma dawk li għandhom għammila finanzjarment, żgur għadek ma ntqajtx ma' Kristu u żgur ma esperjenzajt revival. U tal-ħaġeb, l-iktar nies li jitkellmu kontra l-flus huma l-iktar nies ġeneralment li għandhom kilba għal-flus. Imma nsenu, halleluja. Mela bdew ibiegħu ġidhom u kull ma kellhom jqasmu dħul bejn kulħadd skont il-ħtiġa ta' kull wieħed. U kull jum kienu jmorru fit-tempju flimkien jaqsmu l-ħobs fid-djarhom u jissibħu fl-ikel biqlub ferħana u safja u kienu jfaħru lill-Alla. U l-pop, di ħaġa oħra anke hemm ħafna xi tajt ta' fuq dal-passaġġ, għalhekk qed naraħħulkom illum. Għax meta inti verament tkun revived, waħda mis-sinjali ta' persuna revived għaw min, għandu verament esperjenza għaw min, huwa bniedem li kontinwament ifaħħar l-Alla. Amen? Tidkun mimli tifħir. Meta inti vera t-esperjenza l-Kristu, l-qawwa ta' Spiritu Santu, in ma taqafx faħru tirringrazzjah l-Alla kontinwament. Amen? U l-poplu kollu kien iġibhom. U minn jum għall-ieħor il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi. Amen. Dan huwa l-ewwel revival. Dan huwa l-ewwel revival li naraw fit-Testament il-ġdid. Ħantikom xi punti biex għaliex illum il-messaġġ huwa s-sinjali ta' revival, sinjali ta' għawmien spiritwali. X'inhuma s-sinjali? Meta inti tibda tara ċertu sinjali, u probabbli qed tara jew revival, jew xi ħaġa li qed tikber f'revival, jew qed tara sintomi ta' revival li qed iseħħ u qed jikber. Amen? Għal dawk li intom tħobbu tiktbu u tistudjaw, ħanatikom xi sinjali. Number 1. Għal dawk li l-Kristjani li inti tajtek ara, hemm bżonn niġi l-Knisja biex jismani Alla. Hemm bżonn niġi l-fellowship biex infiq. Alla ma jismanix fejn jien. Hemm bżonn niġi magħkom biex nara l-miraklu, mhux magħna. Mal-mulej u x'imkien trid tixxierek bil-fors jekk inta Kristu. Bil-fors. Alla dik ma milix option. Sek tiġi River of Love, ħat esperjenza għaw minn spirituali u ħat esperjenza mirakli fejqan nis jinħalsu mixjaten. Praise God. Għax dik hija knisja ħajja fejn hemm min-nar tal-Alla. Imma jekk inti tmur knisja oħra simili fejn hemm il-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-kelma pura mxandra, murem. Murem, mhux River of Love biss, għaw, knejjes oħrajn tajbin. Ovvjament, din hija d-dar tiegħi. Amen. Grazzi Ġesu. Imma minix ħanoqgħod nagħmel skużi, jekk Alla jrid ifejjaqnija. Taf x'issejjaħ dik quddiem Alla? Arroganza imħalta bl-injoranza. Kemm hawn minnkom, onestament, meta kellek bżonn fejqan fiqt waħdek fid-dar. Mhux bħala Kristjan, għax wara tallimt kif titlob, u ġejt hawnhekk u tallimt, qabel. M'intix tifhimni bil-Malti ċiċċabella. Għedlek fiqt id-dar qabel ma kont Kristjan. Jew il-lejla ħatta ħajtek il-Ġesu għax m'intix Kristjan għalek. M'intix tifhem, ifhem. Fimni? Tittejt li ta' oħra, sa' tandim oħra. Għaw xaħat fi, jew kellek xi ħelsin, jew xi miraklu ma tanti għattit dar waħdek u għat ma kellekx il-muleka ma' minnkom. Meta bdejt tara l-fejqan u l-ħelsin u l-barkiet? Meta rżat lejt il-mulej, l-ewwel qabel kollox. U ġejt fejn il-mulej huwa glorifikatu molli u l-Ispirtu Santu moti l-spazju biex jopera u l-kelma tal-Alla mxandra. Amen. U dak li inti li rċevejt minn hawn, mort u prattikajtu d-dar, ovvjament dik xi ħaġa differenti.
Amen, ovvjament. Jiena llum dak kollu li naf. Niġi l-komunità number 1 irritu marriċ xorta niġi ċel-pasli. Għandi għabtitu mandi xorta niġi. Sawa, imma anka meta ma konċ pastor, sawa, dak li tal-limt i-predikajtu d-dar. Imma ma tajċi xirka. Missa għanaj tal-kristjani. Għax waħda mill-ewel xejdula prinċipji biex inti tara l-qawwa tal-la jopera f'ħajtek, ix-xirek. Daw raw il-qawwa tal-la, mux għax kollha kienu f'djarhom, kienu kollha flimkien f'post wieħed. Kollha kienu miġbura f'wieħed, taf kemm hija importanti għal Alla li inti tixxierek u tkun f'post wieħed fejn hemm knisja healthy, mhux perfetta, perfetta ma teżist imkien, healthy. Fejn inti ħadd ikber, ħadd issaħħaħ. Fejn l-Ispirtu Santu jiġi moti spazju, fejn il-bniedem qed jiġi msaħħaħ, qed jiġi mibni, qed jiġi ddixxiplinat, qed jiġi challenġjat, għax inti bekk ħadd ikber u ħadd tiġi streċjat. Amen. Ovvjament, issa naraw prinċipji oħrajn, imma ma tistax tesperjenza l-aqwa li Alla għandu f'ħajtek, għal ħajtek, jekk inti tirraġuna bħalma jirraġunaw xi ħud li qed jiżbaljaw qudiem Alla. Qed tiddiżonora lil Alla, qed tikser il-kelma. ċalla jridek li inti tixxierek. Sewwa. Mela number 1, prinċipju number 1, jekk inti parti minn dil-familja River of Love, jew xi ma' familja simili bħal River of Love, inti kandidat ta' revival, għaw minn spirituali. Bħal mettilkom fil-bidu, pero mbagħad ħana menna klawżola għaliex għaw komunitajiet, jew hekk imsejħa knejjes, imma jekk jaraw il-manifestazzjoni tal-Ispirtu Santu taf xi jagħmlu jkeċċuh il-barra x'jibdew jgħidu dak id-demonju. U kieku nkun hemm jiena naħrab miegħu, għax dik hija periklu li tista' tpoġġi ruħek fil-periklu tal-infern. Ma fimdinx. Għaliex hawn min fid-dinja u jeżistu f'Malta, jekk jaraw il-manifestazzjoni tal-Ispirtu Santu, jgħidula d-demonju, jgħidu dak ix-xitan. U jekk tagħmel dik hija d-dnub, il-Bibja tgħidlek oqgħod attent għax dak huwa d-dnub ma jinħafirx. Jgħidula id-dawa tal-Ispirtu Santu. U għaw, ħan werwilkom daqsxejn. Isimgħuni sewwa xhieda ta' Ġehovah. Xut minnkom, smajtkom widnejja tgħidu għadi. Tista' tħabtu bibin? Għodu attenti! Aħjar tal-ħalqekom ma tgħid xejn għax ma tifhimx. Għax inti ma tiġix mallem fuq dawn l-affarijiet. U ma m'hemmx ir-riċerka tiegħek onesta, għax ħallejt minn ibella lek l-imbarazz u inti blajtu. U għax qatt ma esperjenzajt il-qawwa tal-Ispirtu Santu vera, għodu attenti. Fejn ma nifhimx ngħid ma nafx. Mhux inkun prużentus ignoranti u arroganti u noqgħod ngħid dak tad-demonju, dik tad-demonju għod attent. Anke meta ngħidu nies Alla ikunu dak tax-xitan, għod attent. L-istess nies li Ġesu qalulu indek ta' opera mid-demoni huwa l-istess nies li n-nies ta' Kristu bosta minnhom għadhom salu mill-ġurnata jgħidu dak mid-demonju japora, dak mid-demonju ta'. Good luck. Li għaddeja tal-la jizbaljaw, bħal kulħadd dik normali. Ma għot attent. Għot attent. All right, mela number 1, daw kollha kienu fl-istess post. Importanti, il-revivals kollha. Il-revivals kollha li jiena naf bihom, sew Toronto, sew ġewwa Florida, ġew Kansas, ġewwa Azusa, kollha mata kollha. Kollha kienu f'post wieħed flimkien miġbura. Pensi kollha. M'hemmx revival li
kollha mifruxin, u f'daqqa waħda tjara t-television bil-krips. U b'xi tazzambitek u f'daqqa waħda ġi revival. Kemm importanti il-fatt li inti lejla ħriġt. Xud minnkom ħriġtu anka f'naqra mal-temp. Sewwa mal-temp kbir, żgħir, ma tagħmilx differenza lili. Sewwa il-Vanġelu li tkompli jiġi mxandar. Tħallex il-mal-temp għax naqra mal-temp jiddetermina lek jekk tiġix tixxirek jew le. Għax taf xed tgħidlu lid-demonju I'm easy. Ġesta qala li naqat rabel. U ma neġiġ il-feluġi. I'm easy. Mela, kulħadd jgħid kienu koll kemm huma post wieħed miġbura flimkien. Issa simgħuha. Hawnhekk fejn irrid niddistingwi. Inti jista' jkollok u magħhom hawn kamra Kristjani miġbura flimkien fl-istess post imma ma jaqblux. Mela din hija prinċipju ieħor ukoll importanti. Mhux li nkunu kamra flimkien u li wkoll nkunu kamra fl-istess post, dak bil-forsi irdiseħ. Immissa wkoll prinċipju number 2, irridu nkollu fuq bil. In agreement. Fi-ktib ta' Amos kapitlu 3 tgħidlek kif tnejn jistgħu jimxu flimkien jekk ma jaqblux. Aħseb wara 200 jew 300 jew 120. Iridu jkoll flimkien ħaġa fema waħda. Fid-ismani aħwa. Tħaltux fema waħda ma' unità. Inti tista' tkollok ruxma ta' nies Kristjani u anke mexxejja Kristjani fl-istess kamra ma jaqblux. Lim wieħed minnhom Alla jisma'? Le kollha jaħsbu li jimxu wara. Kapix aħwa? Jiġifieri għalhekk jekk inti tinnota meta saru revivals dejjem nies fi qbil, unità u l-istess fema u fl-istess post. M'intix ħatara revival nies fl-istess post u kulħadd għandu opinjoni differenti u tfema differenti. Għax m'hemmx kunċett ta' one. Il-Bibja tgħidlek bl-Ingliż toġobni iktar. They were all together in one Honda. L-ewwel karozza tissemma fil-Bibja. Honda. Amen. Għaw xaħat għandu Honda Accord, għaw xaħat għandu. Mario. Amen. Meta kont l-Amerika jena kelli Honda Accord u kod. Kienet bajda tija, jitadda sewda. Għane, id-differi simawni. Mela l-iskrittura tgħidlek li l-koll kienu flimkien. Fl-istess post in one accord. Fi bil. Tifhem mbagħad għaliex ħafna kemm isir faċli li jkun hemm l-Ispiritu Santu jaqa' qawwa tar-revival. Nirringrazzja l-Alla. Nirringrazzja lil Sidna Ġesu dawn huma sinjali li diġà qed iseħħu u fil-prattika fil-familja tinsab fihom. River of Love. U rridu nkomplu naqblu. U rridu nkomplu nimxu jitfit. Ix-xitan xibża. Taf kemm jibża mill-luneta x-xitan? Għax jaf li jekk irid jirnexxielu jrid jifret l-ewwel. U jekk jifret, jaħtaf. Ma fejn hemm il-qbil. Għalhekk ħafna mill-mirakli u ħelsien u fejn għandi naraw. Fejn naraw? F'post River of Love. Fejn nies miġbura, iffukati kollha fuq Ġesu, l-istess fema nista' fidi. Għattifmu? Dak huwa t-tieni prinċipju. Amen. Grazzi mulej. Il-koll kienu fl-imkien u din daw kollha importanti daw il-prinċipji.
f'armonija. X'jiġifieri f'armonija f'liema sens? Li daw kienu flimkien miġbura fi qbil, fema waħda, fl-istess post, jinħabbu. Jinħabbu l-xi. Ma jistax kollok inti il-qawwa tal-la tinżel fuq il-poplu tiegħu u jagħtu kontra ġiġin, jiggossipjaw kontra ġiġin, jivvendikaw lil ġiġin, u mbagħad nissejħu Kristjani da. Bħalma qal wieħed ħija minn barra minn Malta. Għawdex. Ix barra minn Malta jiġi. Da, gara, minn wara. Fil-spiritu tiegħu ħass il-mulej jgħidlu jekk tnej minnu li jedi jiġġieldu kontra xi jgħidu kontra xi. Li wieħed minnhom ħandaħħal il-ġenna? Kif jistgħu jidħlu l-ġenna daw jekk huma miġġieldi? Li wieħed ma minn minnhom ħanżhom. Jekk jiena u li jedi daw it-tnej kollhom xi jgħidu bejniethom. Ringrazzjar Alla kważi qatt. Li ma minn li minnu ħanżhom jien? Meta nħobbhom it-tnejn u t-tnejn huma wliedi? Qed tifhmu aħwa kif inniktuh l-Ispirtu tal-Alla. Grazzi Ġesu. Jekk inti Talla aħdem u fittex li timxi fl-imħabba. Imħabba ma jfissirx li jiena naqbel miegħek f'kollox ta'. Imħabba ma jfissirx li kull ma tagħmel huwa tajjeb. Imma relevanti fil-fema ta' bejnietna nħobbok xorta. Kif tara inti, ħanirkom aħwa, xi kultant aħna naraw affarijiet differenti minn ċertu pont, mhux għax wieħed tajjeb u wieħed ħażin. Darba il-raġel Talla li Alla kien qalli biex impoġġi taħtu bħala Ministru Talla u li nirringrazzja Alla dak l-unur kbir li Alla tani. Darba għalhekk ara, għal il-mixja Kristjana hija bħal montanja. Min jitla minn din in-naħa u min jitla minn din in-naħa. Fl-istess montanja, lejn l-istess quċċata, imma inti tara dal-angolu. Minti ma tarax, mintix tara l-angolu li jieħu. Allura m'hemm bżonn ikunu kontra xexin, jistgħu jkunu jikkumplementaw il-xexin. M'hemm bżonn ikunu kontra xexin, jistgħu jikkumplementaw il-xexin, għax fil-versens tal-kelma, kull vista ta' angolu tal-montanja hija vera, sakemm Bibja, skrittura, fil-kontest, fil-kreazzjoni ġdida. Tifhmuni aħwa fil-kreazzjoni ġdida? Amen. Grazzi Ġesu. Armonija. Mela, mhux hekk jgħid f'Efesin kapitlu 4, Pawlu, vers 1, jgħid żommu araw li intom taħdmu biex nżommu l-għaqda ta' bejnietkom ħabirku. Ġifieri, mhux ħadd tiġi awtomatika. L-unità ma tiġix awtomatika, brother. Kemm hawn minnkom miż-żewġi? Alleluja. Dejjem taqbel mal-mara u mar-raġel? Le. Iqgħidlek biex tgħid iva jaqgħu. Ennalina, mulej, ennalina. Aj, ma jaħasra. Ma xet najdu. Meta jkun hemm l-imħabba li mhix textix. Textix importanti, speċjalment f'koppja bejn mara u raġel. Ma mhux il-textix huwa l-imħabba. L-imħabba huwa patt ta' sagrifiċċju u ta' deċiżjoni li inti ħatamel minn kollox biex dak il-batt li hemm bejnietkom ma jitkissirx. U daqqa int terfa' lilha u daqqa i terfa' lilu. Daqqa tolli lilu u daqqa tolli lilha.
Amen. U l-Kristjan dak li għandu jagħmel. Daqqa tgħin il-ħuk u daqqa ħuk qed jgħin lilek. Amen. Għaliex ma trix tara l-ħuk jaqa'. U jekk żbalja jew żbaljajt int, kull ma tittam. Isma' ħanedilkom frażi. Please ikdbuha għamilta fuq il-Facebook page tiegħi. Dil-ġimgħa l-lum jew l-bira. U għettek isma'. Isimgħu nisewwa ħaneħliskom, xud minnkom ħadd inħallsu issa. Tippretendix mill-bniedem dak li Kristu biss jista' jtik. Il-mara tiegħi għandha obbligu toġobni, għandha l-obbligu tagħha li tipprova toġobni. Bħalma jien għandi l-obbligu li nipprova noġob lilha. U fl-aħħar mill-aħħar. Kristu biss jista' jagħtini il-perfezzjoni. U jien lilha Kristu biss jista' jtija dak li forsi min qed tistenna, aħna l-kol kemm aħna vessili imxaqqa. Il-moment, taf għaliex in-nies jieħdu għalihom u jitilqu mill-Knisja għax jiġu offenduti, għax poġġa lil xi ħadd, mara jew raġel, pastor jew leader, diaknu jew elder, brother jew sister, fuq il-pedestal li suppost Ġesu biss joqgħod. Għax jekk jiena jiżbalja hija u oħti, il-pastor, taf x'ngħid jien? He's only human. That's it. Bħal kulħadd. He's only human. That's it. Jiena meta xi ħadd jgħidli għax dak żbalja dik, taf li ma niċċessax. Mhux qed ngħidilkom biex nimpressjonakom, ma niċċessax. Ma noħodix bi kbira. Xejn. Amen aħwa. Imxu f'armonija tal-imħabba, lej xulxin. Xiktar. Irridu nitkellmu ktar fid-dettall għalkemm nitkellem ftit ilu fuq għadi. It-talb. Knisja, poplu, ġema, persuna li qed tipprepara ruħha għal revival huwa poplu ta' talb. Dawx kienu qed jagħmlu meta jtintaw. Jagħmlu tombla? ħażin li tmur it-tombla? Basta tagħmelix fil-Knisja jekk jogħġbok. U tagħmelix vizzju. Jekk għandek ftit sens ittaħħlihom. Ma ninkoraġġikx. Imma ismani. Daw kienu miġbura flimkien jitolbu. Hija sfortuna li l-inqas meetings frekwentati fil-Knisja huwa żmien il-ħin tat-talb. Aħna hawnhekk kull nhar ta' Sibt u nhar ta' Ħadd. Il-biċċa kbira, is-sala tkun mimlija. Bil-grazzja t'Alla. Meta jiġu għat-talb, ma nistax ngħid l-istess ħaġa. Hawn min ġenwinament ma jistax jiġi. Hawn min ikollu raġunijiet validi. Però Knisja ta' talb hija knisja ta' qawwa. Poplu ta' talb huwa poplu ta' qawwa. Mara raġel ta' talb huwa raġel u mara li ħajġorru il-qawwa tal-Alla. Tiġi xtejlina nitlob waħdi. Prova daħħalha f'moħħok di. Hija arroganza li taħseb hekk. Hija arroganza li ngħid jiena nitlob waħdi. Itlob waħdek ma mhux biss. Mela ma tix titlob waħdek ngħidlek irreplace il-ħajja intima tiegħek ma' Kristu mal-Knisja. It-tnejn iridu jieħdu sehem. Tittamilhom it-tnejn. Meta hemm Knisja, darba xi 4 snin ilu, niftakar fl-ispirtu tiegħi, nisma' l-mulej jgħidli if you make my house of prayer, I will make my house of power. X'tara fl-Atti tal-Apostli? Nies miġbura biex jitolbu. Tajjeb li konna il-laqat tan-nisa, tal-irġiel, tat-tfal, tal-familji, li konna karaoke u sabi jħobdu pjaċir.
Imma jien nġabru għat-talb. Ejja nġabru biex niġu għat-talb fil-ġemma. Amen, sinjali ta' revival. Numru 6. Daw kienu nies li għawans li Ġesu miet u rxoxta u semaw b'Ġesu u kienu tiġata u ħajtom minn Ġesu, daw kienu nies li baqaw ifittxu l-Ġesu. ħafna kristjani jesperjenzaw il-Ġesu darba u jaħsbu l-ezzit ta' ċettajtu l-Ġesu, alright, jena ma' okej. Vera tirċivih darba, imma there's too much of him to experiencing him in one time. Hemm wisq minnu biex tesperjenzaħ f'darba. Inti ħuda minn natural. Meta jkun hemm raġel li tħobb jew mara li tħobb, inti darba tintaqa' magħhom. U kull darba li tintaqa' magħhom u tagħmilha magħhom, tiskopri iktar. Issir taf iktar il xulxin. U tibdaw temmerġjaw. Issiru ħaġa waħda. Amen aħwa? Halleluja. Dan il-poplu, nemmen li għaw poplu ġewwa River of Love, li qed ifittex il-mulej. Għandu l-ġuħ għal-mulej. Punt 7. Eżiż aħwa Maltin u għawċin. Sinjal ta' revival ieħor hija li kontinwament il-Knisja tiddejjem tolli lil Ġesu. F'daw il-meetings, f'dan il-passaġġ tal-ewwel revival li żar il-Knisja, l-ewwel Knisja, Ġesu biss kattolċi kien kontinwament molli. Ġesu tiela u Ġesu nieżel. Ġesu fil-bidu, Ġesu fil-nofs u Ġesu fl-aħħar. Huwa l-bidu, huwa t-tmiem. Huwa l-alfa, huwa l-omega. Huwa l-milja u l-qofol ta' Alla f'ġisem wieħed. Ġesu huwa letteralment kollox. Ġesu. Jekk ma tarax l-apostli jagħmluha, x'qed tagħmilha int tagħmel. Amen? Kienu jollu kontinwament il-Ġesu. U mux jispiċċaw bil-kantiku ta' Marija wara. Unfaħru lil Marija. I'm sorry, but I'm not sorry. If you love the truth will set you free. If you don't love the truth, you don't deserve the truth. تحب الماريا 100%. تتحب الكلخات والماريا سيدنا بلا دوبيو ħafna nħobbuha. Imma tifħi ima mxandar biss Ġesu bidu u Ġesu kontinwu u Ġesu tmiem. Ikun infaħħar l-isem ta' Ġesu. Alleluja. Sinjal ta' revival. Boldness. Boldness lubija. ħafna nsara f'Malta qatt ma jitkellmu fuq Ġesu. Taf x'inhi l-attitudni ħafna nsara? Kulħadd jagħmel li jrid. M'għandx ħa nipprova nbidlek jien. Dak ir-reliġjon tiegħek u dar-reliġjon tiegħi. Taf għaliex? Għax qatt ma kellhom esperjenza mal-qawwa tal-Alla. Qatt ma esperjenza bil-Ġesu. Għax kieku ta' esperjenza l-Ġesu, inti tkun taf li l-bniedem mingħajr Ġesu qiegħed fi-triq tal-abbissi tal-infern. U jekk verament timxi bl-imħabba li tkellimna fuqha, almenu ħadd jgħidilhom fuq Ġesu. Mhux ħadd isforza lil ħadd għax ma tisforza lil ħadd, imma tgħidilhom. Inti għandek nies li jiġu qudiemek kuljum. Ħa niċċellenġjawkom eżis River of Love. Dawk in-nies intaqa' magħhom kuljum inti.
Mux għad ngħidlek bil-fors ikkonvinċjahom għax dik huwa x-xogħol tal-Ispirtu Santu. Semmejtulhom il-Ġesu? ħafna nsara le jiena dik xi ħaġa personali tiegħi mela għandek reliġjon oħra m'għandux jasam xejn ma' Kristjaneżmu. Għax il-Kristjaneżmu mhix għalik biss. U għadek ma ntqajtx ma' Ġesu għax dawk kollha li ntqgħu ma' Ġesu u mtlew bl-Ispirtu Santu ma waqfux ixandru lil Ġesu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Lubija, boldness, bla mistħija. Tintaqa ma tintaqa. Jista' jkun l-Aziz Prim Ministru, jista' jkun l-Aziz Kap tal-Oppożizzjoni, jista' jkun min ikun. Jekk tħobb l-Alla u verament doqt li mħabba tal-Alla, inti tkun persuna egoista li ma tgħidilhomx. U apparti li Ġesu iwissi li ha periklu li inti tintaqa' ma' persuna u ma tgħidilha għax tistħi. Klim Kristu jgħid, kintom tistħu minni. Jien ukoll. Mhux qed ngħidlek mur tiħbil bibja fuq rasu. Semmilhom, bejndilhom li Ġesu jħobbhom, li Ġesu jsalvhom. Għaw xi ħadd m'għandux problema fid-dinja li ma jixtieqx li Alla jew fejqu jew jeħilsu jew jisolvilu. Jekk tista' tkun profeta billi tuża l-common sense. Il-problema li għaddej minnu. L-sfida li għaddej minnu. Kif taf? Għax ngħix fid-dinja. M'hemm bżonn ikollok word of knowledge. All you need is just word of common sense. Mhux kulħadd għaddej minn xi problema. Problema tal-finanzi, problema fil-familja, problema fis-saħħa, problema law, problemi law, il-qattus, il-pappagal, il-fekruna, mhux qed tkellimni dal-aħħar. Ma nafx ġrala, ma tistax, ma tixħares lejja. ħanajdilkom, ċajta, you break the ice. Amen, hallelujah. ċajta, you break the ice. Hallelujah. Grazie Ġesu. Punt 9. Il-xogħol tal-Ispirtu Santu dejjem jopera mal-kelma tal-Alla. Aħwa Maltin u Għawċin. Kristjani, River of Love. Għati xi ħaġa l-Ispirtu Santu ma xiex jaħdem. F'Mark 16:20. U l-kol marru jxandru l-kelma u Ġesu jaħdem magħhom bis-sinjal u bil-mirakli. Għati xi ħaġa l-Ispirtu Santu ma xiex jaħdem. Tihom il-kelma. Mbagħad l-Ispirtu Santu jopera. Amen. Halleluja. Punt 10. Meta kun hemm il-preżenza tal-Ispirtu Santu, l-qawwa tal-Ispirtu Santu, sinjali ta' Pentekoste li qed tikber, tibda tara l-ħajjiet jinbidlu. Tibda tara il-ħajja ta' dak li jkun tinbidel. U nispiċċa b'di. Meta vera jkun hemm knisja, poplu, ġema, persuna li vera jġorr in-nar tal-Alla, kull fejn imur iqabdu bin-nar. Kull fejn imur iġib id-dawl tal-Alla. Għajkom aħwa, il-mara tiegħi tista' tixdilkom li jekk immorru restorant, waħda mill-affarijiet li nagħmel dejjem, kważi, insaqsi lill-waiter jew il-waitress x'ismek. Minn fejn int? Biex nasal biex ngħidulhom xi ħaġa fuq Ġesu. Intihom kard, nitlob għalihom dak il-ħin stess.
Inti jom ktib. Ma nafx jekk ġewx kellhom jiġu żewġ aħwa del-ġimgħa. Morna business partikolari, ħanut. Kellimtu fuq Ġesu. Kella probżon il-talb, tela ħantlu palik issa. U dak il-ħin stess, qalt li qed inħossni aħjar. Tidnejlek xi ħaġa, jekk tittara l-mirakli, jekk tittara l-qawwa tal-fejqan, l-Ispirtu Santu jopera, mur miss u fittex il-mitluf. Mur fittex il-mitluf. Meta knisja tkun vera f'revival, poplu tkun vera f'revival, bħalma River of Love edha u ħad kompli tikber u l-fjamma ħad kompli taqbad, il-pajjiż kollu jsir jaf bija, tajjeb u ħażin, għax isma' mhux kulħadd ħajfaħrek. Kien hemm min faħħarhom u kien min hemm maqdarhom. Min tikompli ħares il-Ġesu u għamel dak li Alla għallek. U m'għandekx għalfejn tiddefendi il-kelma tal-Alla. Xandar, mhux argumenta. Amen aħwa? Tħallix dan li qed ngħidilkom illejla jsir just preaching. Nice preach. Mulej, tajtkom 10 punti. Mulej, ejni ngħix dawn l-10 punti. Jina u inti msejħin biex inkunu revival. Ma tistax iġġib revival jekk inti m'intix revival. Ejja nbaxxu rasna. Ejja nitolbu. Grazzi Ġesu. Gloria lilek mulej. Tkellem mal-mulej issa stess. Flimkien. Tkebba xarrasek. Imxi fi qbil maħutek fi Kristu. Kun fl-istess post fejn Alla ħawlek. Imxi f'armonija ta' mħabba maħutek. Fittex mhux li titlob ar-rasek imma li tanaqad fit-talb. Dejjem kontinwament ixxenna għal Alla. Dejjem olli wagħti glorja lil Ġesu. Biss. La tibżax kull qalbini. Għati l-kelma, xandar il-kelma kull fejn tmur. Għati l-Ispirtu Santu opportunità u ma xi ħaġa ma xiex jaħdem. U tibda tara l-ħajjiet ta' dawk li jkun jinbidlu. U tibda tara d-dinja ta' madwarek tinbidel. Intom id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej. Intom il-melħ tal-art. Ġifieri, l-art li qed tmut intom tistgħu tagħtuha l-ħajja. Id-dawl li qed inemnem biex jintefa' intom terġgħu tistgħu tixeluh. F'liema punt minn daw jew iktar minn wieħed li Alla lilek personalment kelmek minn iktar mill-oħrajn. Hemm nies aħwa li inti biss ħadd tilħaqhom ħadd iktar, int biss tista' tmisshom, int biss tista' tgħidilhom ħadd. Lili mhux ħajsimgħuni, il-ħuk mhux ħajsimgħu, lilek imma Alla bagħat lilek. Imxi fil-mħabba maħutek. Imxi fil-grazzja għaliex illum għandu bżonn il-grazzja ħuk u għada għandu bżonn il-grazzja int. Kaw xi ħadd jgħid lillum pastor, illum għall-ewwel darba nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu verament. Nixtieq ngħidlu jsir is-Sejt u s-Salvatur tiegħi, nitolbu jsalvani u jaħfir id-nubieti biex ikun imwieled minn ġdid, salvat u maħfur minn nubieti. Jew xi ħadd illum għall-ewwel darba xi jagħmel din id-deċiżjoni għal idej. Illum għall-ewwel darba tixtieq tagħmel din id-deċiżjoni. Hawn xi ħadd illum għall-ewwel darba. Jew kellek tmut illum għal arisqat jew dalwaqt. Int les biex intaqa' mal-kreatur tiegħek? Hawn xi ħadd minnkom tgħid li pastor jiena aċċettajt il-Ġesu, nemmen f'Ġesu imma dbett mill-mulej u tlif dak in-nar
ونشتي نريتورنا لورا ونرجع نرددك ħajti للكريستو من جديد اللوم مش نرجع نبدا باجنا جديده او شغلت اللوم يا دال كلمتين عند بزون نعمل ريديكاسيون تاع ħajti للملاي قول لي ديك او شغلت قول لي ديكم او شغل كل غات تقوم بالوفاء لو كلها هي قليتوا يديكم يا سبوست قليتوا يديكم ولو كلها فوق يوتيوب وتلفزيوني من قلبك هيدي الطلبه ورايا اي دعاء ورايا من قلبك وفي السر من قلبك له مش قديش عملني فياما تالنار تالسبيرتو سانتو اغفر لي ذنوبتي مولاي اعطيني الجوع واتش عليك مولاي لا تخلينيش نبرد اما اعمل لقلبي تبقى دكلارتال خجيجة نار تالسبيرتو سانتو مولاي ينا نجحت نرنونشا الذنوب كل ذنوب كل فيتسيو كل سبيرتو مخموش نرجتاخ ونرنونشاخ من فوق حياتي وجسو نطلبك باش ستس تمدني بالنار قديش تيار مولاي تياي ولا تياي اغفر لي ذنوبتي اغفر لي في داوك الارياس فين انقصتك سبيسيفيكامنت واغسلني بالدم قديش تياك من لهم القدام مولاي اين نعيش ديك الفيامة تاع النار تاع الاسبيرتو سانتو ليلك مولاي كل غلوريا وتفهير في اسم جيسوس كريستو يكاو شغلت الليلة لباسترينا اللوم تجسو اما اتما اسبرينسايت القوة تاع الاسبيرتو سانتو اتما اتكلم باللينجوي ونشتاق للمولاي يمدني بالاسبيرتو سانتو ونتكلم بلينجوي جدا او شخات الليلة هناك انت محكوم بالبزة محكوم سو راجل وسو مرأة وملين أصني محكومة بالبزة خلينا نقول معهم بزة تكون ديمونيو على كمان بزة ناتورالي ما وكلهم سبيرتو تبزة يقدر البرسونا انت اللوم الملاية يهلسك يريد يهلسك من البزة ورد نكسروا كل فورمة البزة من فوق هيدك عشان البزة مش هتخليك تعيش في البوتنسيال الصحيح اللي يلا عنده عليك شغلتي خارقوا على هناك الليلة إنه خاص اللي أنت عندك تقول فوق قلبك على تخصك الكوندنات يك أنت تكرستو ما مش يقدر كوندنا عليك أم كونفنسيوني إسبرتو سانتو يكونفنشيك ما الكوندنا ما مش عليك أنت بنت يا ابن الله يك كلهم شخص منكم تايلين اليوم يريد نمتلأ بالإسبرتو سانتو وريد نسبرينسا النار تاع الإسبرتو سانتو ده كل اللي يتلكم وسميت لكم وخرجوا برا اساستس من الاكثر في بوسيبل يخرجوا برا هللويا ده كل اللي انتم في يوتيوب وفيسبوك نسأل لكم كونوا معنا ده في الأوضة في 10 البيان جراتي ده اللي كنتوا معنا المولاي يعمل كل واحدة منكم حجيجة النار تاع الاسبيرتو سانتو اياو ونجبروا في الدار تاع المولاي باجي معكم قهوة God bless you هللويا God bless you